Wara reġjun il-Lvant din is-sena imiss issa lil Għawdex li ser ikun ir-Reġjun tal-Kultura 2025. Għalhekk matul is-sena d-dieħla ser tiġi ċċelebrata l-identità kulturali unika ta' Għawdex permezz ta' programm li esplora u jgħaqqad prattiċi tradizzjonali u dawk kontemporani. Il-programm ser ikopri diversi dixxilpini kulturali u kreattivi bħas-sfin, il-mużika, teatru, l-arti viżiva, iċ-ċinema, il-letteratura, il-wirt kulturali, l-arkitettura u l-gastronomija. Il-President tar-Reġjun Samuel Azzopardi qal li din ser tkun opportunità biex Għawdex jiċċelebra t-talent tal-Gżira waqt li jagħti spazju lil artisti ġodda. Għawdex ir-Reġjun tal-Kultura fuq bażi nazzjonali għas-sena 2025 ifisser illi ħanġibu f'basket wieħed l-aspetti kollha kulturali ta' Għawdex sabiex permezz ta' din l-inizjattiva noħolqu koordinament sħiħ illi jirrifletti l-identità intrinsika tagħna. Għawdex huwa assoċjat mal-kultura. Wara l-fehma li dan jawgura tajjeb għal ġejjieni tal-kreattività f'Għawdex fi żmien meta l-kapitali, il-Belt Victoria, qed titfa' l-offerta tagħha biex tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura fis-sena 2031. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafa Civelli, qalet li l-programm ta' attivitajiet ta' Għawdex bħala reġjun kulturali ser ikun mifrux bis-sehem ta' kull lokalità u jkompli jżewwa l-attivitajiet li diġà qegħdin jagħmlu l-Kunsilli Lokali Għawċin ma' qdiet oħra fil-Gżira. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li dan it-titlu għal Għawdex ser ikompli isaħħaħ dak li nbena biex Għawdex illum ġie stabbilit bħala destinazzjoni għal matul is-sena kollha b'turiżmu ta' kwalità. Ir-rimarka li dan kollu huwa bbażat fuq il-wirt kulturali għani u l-potenzjal kreattiv ta' Għawdex.